Il-baċir numru 1 f'Borm għandu sistema ġdida ta' dawl. Dan il-proġett ġie inawgurat mis-Segretarju Parlamentari għax-Xogħlijiet Pubbliċi Omar Farrugia u qal li dan il-proġett jikkumplementa l-bżonn li jiġu rinnovati żoni storikament sinifikanti filwaqt li jiġu offruti esperjenzi moderni u siguri għar-residenti u l-viżitaturi. Din is-sistema ġdida tinkludi dwar LED effiċjenti fl-enerġija u sistemi ta' kontroll avvanzati. Dan filwaqt li tagħti dera mill-isbaħ lil baċir numru 1 bil-lejl, iżda wkoll tnaqqas il-konsum tal-enerġija u tikkontribwixxi għal miri tal-pajjiż lejn sostenibilità akbar. Dan il-proġett fil-baċir numru 1 ta' sistema ġdida ta' dawl qegħdin inkomplu nagħtu l-ħajja lil wieħed mill-aktar monumenti importanti għal Bormlisi. Dan il-proġett huwa eżempju ċar ta' kif nistgħu napprezzaw u nipproteġu l-istorja tagħna waqt li nadattaw għaż-żminijiet moderni. B'dan l-investiment il-baċir numru 1 f'Borm nissiet jixel bħala simbolu ta' konnessjoni bejn l-istorja rikka tal-kottoniera u l-viżjoni moderna tal-pajjiż għal żvilupp urban sostenibbli.